Il-ħamis li ġej 7 ta' April se jsiru l-elezzjonijiet każwali biex jimtlew 15 il-siġġu parlamentari battal ta' dawk il-kandidati li wara nhar is-Sibt 26 ta' Marzu ġew eletti minn żewġ distretti. Ħabbar dan il-kap tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista Louis Gatt meta kien qed jieħu sehem fil-programm One Breakfast fejn qal li l-ġimgħa infetħu n-nominazzjonijiet għal dawn l-elezzjonijiet. Eleġibli biex japplikaw huma dawk il-kandidati li ma ġewx eletti mid-distrett rispettiv fejn se ssir l-elezzjoni. Qal kif dawn jistgħu jsiru ġala darba l-President ta' Malta iffirma r-ritt tal-elezzjonijiet każwali il-ħamis. Bekk l-għada stess infetħu n-nominazzjonijiet għal dawn l-elezzjonijiet. Jiġifieri għandna sa nhar it-tlieta jintlaqgħu n-nominazzjonijiet, għandek l-erba' issir il-pubblikazzjoni tagħhom, il-ħamis issir l-elezzjoni każwali. U ovvjament allura jintlew dawk id-disa' siġġijiet issa li ġew battala minħabba li l-deputati ġew eletti minn żewġ distretti. Dak huwa l-mekkaniżmu li jmiss. Għal-Partit Laburista se jsiru 8 elezzjonijiet dan għax il-Partit Laburista se jkun qed jagħmel ukoll co-option fil-Parlament ta' Dr. Randolph De Battista wara li fuq id-9 distrett żewġ deputati se jċedu żewġ siġġijiet u ma jifdal ħadd min jiġi elett li jkun ikkontesta dak id-distrett f'isem il-Partit Laburista. Għal-Partit Nazzjonalista se jsiru 7 elezzjonijiet każwali. Għall-ewwel darba fl-istorja wara li jsiru l-elezzjonijiet każwali se jitħaddem għall-ewwel darba l-mekkaniżmu ta' rappreżentanza iżjed ugwali bejn is-sessi fil-Parlament. F'dan il-każ se jiġu eletti iżjed nisa bħala membri parlamentari. In-numru ta' nisa eletti se jkun ugwali kemm għall-Partit Laburista u għall-Partit Nazzjonalista dan biex tibqa' tiġi rispettata il-maġġoranza fil-Parlament. Gatt qal li l-ewwel 3 nisa li mistennija jiġu eletti permezz ta' dan il-mekkaniżmu huma Rosien Kutajar, Alicia Buġeja Sajt u Rebecca Buttigieg. Kutajar u Buttigieg għandhom probabilità kbira li jiġu eletti b'elezzjoni każwali, allura jitilgħu nisa oħrajn bis-saħħa tal-mekkaniżmu. Biss dawn tajjeb ingħid għandhom ċans tajjeb, hemm ċans li jiġu eleġuti mill-casual election. Imbagħad għandek Cressida Gallian, Katja De Giovanni, Abigail Camilleri, Romilda Baldaquino Zarb, Amanda Spiteri Grek u Naomi Dawk li hemm ċans jiġu eletti bil-by-election, dawk imbagħad meta jiġi biex jiskatta l-mekkaniżmu jieħdu posthom oħrajn ġodda? Jekk sakemm għadek ma lħaqx l-40% tal-gender oppost iva. F'dan l-istess programm ħasem il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard li kien tas-sem tiegħu biex inkitbet il-liġi favoriżjat rappreżentanza ugwali bejn is-sessi fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż u qal li fl-ewwel darba li se jintuża dan il-mekkaniżmu se jkunu qed jiġu eletti l-massimu ta' persuni, jiġifieri 12 il-mara fil-Parlament li se jkunu qed jiżdiedu fuq żewġ naħat tal-Kamra. Qal li kieku ma kienx hemm dan il-mekkaniżmu kien se jkun hemm biss 4 nisa fil-Parlament.